12 laqda mhux governattiva, korpi kostitwiti u korpi professjonali ppreżentaw protest ġudizzjarju fil-konfront tal-Ministru tat-Trasport Ian Borġ, il-Ministru responsabbli tal-ippjanar Aron Farrugia u Infrastructure Malta fejn qed jiġu msejħa biex jipprovdu trasparenza sħiħa dwar il-proġett tal-mina bejn Malta u Għawdex. Fistqarrija laqdiet qalu li Infrastructure Malta baqgħet għaddejja bil-proċeduri għall-mina meta il-pjan dwar trasport ma jipprovdix għalija u qabel ma saru l-assessjar u l-konsultazzjoni pubblika kif mitlub mill-liġi. Sostnew li dan huwa attentat ieħor fejn l-affarijiet qed jiġu mbuttati l qudiem mingħajr ma jsiru l-istudji ambjentali tas-saħħa u tat-traffiku tant li qed jirrendu konsultazzjoni pubblika irrelevanti. Il-protest kien iffirmat minn Bicycle Advocacy Group, BirdLife Malta, Din l-Art Ħelwa, Flimkien għall-Ambjent Aħjar, Friends of the Earth Malta, Isles of the Left, Kamra tal-Periti, Moviment Graffiti, Nature Trust Malta, Ramblers Association, is-Soċjetà Arkeoloġika ta' Malta u Żminijietna Leħen ix-Xelluk. Sadattant, rapport tal-Kummissjoni Dioċesana Ambjent jikkonkludi li għatmem ebda studju pubbliku li jarbel u jixtar l-alternattivi kollha u l-mina bejn Malta u Għawdex qed tiġi ppreżentata bħala l-unika soluzzjoni biex titjib l-aċċessibilità bejn il-gżejjer. Il-Kummissjoni tfakkar kif l-introduzzjoni ta' vapur ieħor f'dawn l-aħħar xhur hemm biex jitjieb is-servizz ta' mobilità u trasport. Iżda għal xi raġuni ma saret l-ebda sejħa internazzjonali biex jinġib vapur b'mod permanenti. Dan qed isaħħaħ l-impressjoni tal-pubbliku li l-mina qed tkun l-unika soluzzjoni għall-aċċessibilità bejn il-gżejjer. L-istqarrija tkompli li l-Gvern jidher li qed jażel l-alternattiva tal-mina mingħajr ma jippubblika evalwazzjonijiet li saru dwar ħlasijiet li jistgħu jintalbu għal servizzi alternattivi. Il-Kummissjoni sostni ċ-ċittadin għandu jkun jaf sew minn qabel kemm se jintalab iħallas għall-użu tal-mina. Tkompli l-awtoritajiet għandhom jistudjaw bir-reqqa l-effetti ambjentali, soċjali u kulturali ta' kull alternattiva, kemm fuq il-gżejjer b'mod ġenerali, iżda fuq kollox għal komunitajiet li għal mijiet ta' snin għexu fl-inħawi fejn hu propost li tisbokka il-mina fl-inħawi ta' l-Erjen, l-Imbordin u l-Manikata. Il-Kummissjoni ittenni li qabel tagħti l-kunsens tagħha l-era għandha tkun konvinta li l-mina il aħjar għażla għall-aċċessibilità bejn Malta u Għawdex. Il-Kummissjoni Dioċesana Ambjent ittenni li kull deċiżjoni li tittieħed tkun tassew tmur lil-in mill-interessi partikolari li jista' jkun hemm fir-raġunijiet marbuta magħhom.